L-artiklu ta' Defni Caruana Galizia kien der fuq il-ġurnal The Malta Independent tal-21 Ottubru tal-1999. F'dan l-artiklu Caruana Galizia tagħmel insinuazzjonijiet libellużi u serji ħafna fil-konfront ta' Manuel Kuxkieri biex tiddefendi lil Lubondi. Diskors iset il-qorti li prova jattribwixxi fatti folozz fil-konfront ta' Kuxkieri bħalli bil-programmi tiegħu qed ixerret il-mibeda. Fl-artiklu tagħha hija tiddeskrivih bħala Mr. Evil, jiġifieri raġel li jippersonifika l-ħażen. Qalet li uża sistemi antisemiti jiġifieri li kienu jintużaw fil-ġlieda ta' kontra l-lut. Qalet ukoll li Manuel Kuxkieri bil-programmi fuq ir-radju għandu aġenda sedizzjuża jew ta' mibeda ta' razza. Il-qorti qalet li Caruana Galizia ma pruvax li Manuel Kuxkieri kien tassew jaħti ta' mġieba sedizzjuża jew ta' mibeda razzjali. L-istess qorti qalet li fix-xhieda tagħha Caruana Galizia ma kienx kapaċi tissustanzja l-akkużi kriminali li għamlet fil-konfront ta' Kuxkieri. Meta mitluba mill-qorti tissustanzja l-akkużi tagħha, Caruana Galizia qalet li ma tafx minn fejn se tibda. Għaldaqstant il-qorti sabet li l-artikolista tal-Partit Nazzjonalista ħatja ta' libel, mala fama u inġurja wara li ma ssostanzjax l-ebda waħda mill-akkużi tagħha. Fid-dawl tal-fatt li l-istess artikolista ma wrid l-ebda soba għal dak li kitbet, il-qorti kkundannat lill-artikolista tal-Partit Nazzjonalista 950 euro. Iktar kmieni din is-sena, il-qorti kienet sabet li l-istess Caruana Galizia ħatja ta' libel kriminali kontra d-deputat mexxej Laburista Angelo Farrugia.